Ir-realtà ta' meta tiġi Tulip Fields. Oh my god! Il-lallu daqsix fihom. Jieħu l-iktar ritratti tal-Lisbon. Ġejna l-Leiden. Oh, topi dere. Mandatory ice cream. Hello nies! Illum ġurnata vera speċjali għax li nistenni għazmin. Daniel is-soltu diġa ħareġ mill-video bħalli kieku ħatam il-ġurnata ma tidirx. Imma morru Tulip Fields u l-aħħar darba li morna kien minn għalija naħseb eżatt bħallum sena konna morna missieri għax kienu qed iżuruna. Vera ċtata bħalissa xi 10:15 sejrin naqbdu sprinter mit-train station viċin tagħna. Ma dridu naqbdu tnejn oħra. Il-pjan tagħna kien li nikru rota tal-OV Fits mit-train station, però issa naraw għax illum ħatitla 23 degrees ħajkun temp tal-blieħ u ma naħsibx minn hawnhekk din. Ma naħsibx li aħna biss ħsibna fiha di minn hawn. So probably ħajkun hemm nofs l-Olanda morru jżuru tulips illum bir-rota. So, issa naraw. Ir-realtà ta' meta tiġi Tulip Fields bħalla nies. Hello, mela, biex intikom recap ta' xi ġralna. Kien hemm xi nies, eżin ma kienx hemm roti minn fejn suppost kellna naqbduha. So, ħanispiċċaw nimxu minn flok, waqafna ħileħhom u għandna jisu 20 minuta mixja għat-Tulip Barn ħammorru u hopefully idaħluna għax kienu sold out it-tickets u kull ma kien hemm time slot ta' 11 u bat qtajthom u ma nafx se naraw laqgħu li għandna t-tickets u forsi jidaħluna. For a change qed noqogħdu nixxenqu għad-djar ta' hekk. Kien hemm faċċata u kien hemm dar insomma kellhom il-Lego fil-tieqa. U nari, hekk din-naħa m'hawnx djar ġast eliqi. Ara dik kemm għandha tulips! Wow! La kemm hawn sabiħ. Nilxu noqtu għaw. Xileħom. Il-lallu kemmi sabiħa dil-bicċa. Għara waqfu jihdu ritratti. Tara siġra roz. Jekk ma tridux taqgħu ħażin tirġgħu sewwa għax għaddejna minn biċċa fejn kien hemm xi djar sbieħ u għajna ħażin for a change. Taw Lavender Fields, ħanina xra ta' lavender. Please ikunu sbieħ, please ikunu sbieħ. Kienu għamlif u faċċata kollha homework, mhux narhom darba. Imma xew ma sofor risu mara rajta. Imma għax ma blumi jew xi Le, għax għamlu kullu ieħor. Eżempju jiena. Tanti ċans dija wara tal-bdew issa. Oh my god! Il-lallu daqsix fihom minn hawn qed narhom. Il-lallu kemm hawn l-iktar nies mis-sena l-oħra. Wow! Il-lallu ħantikom sneak peek diġà. Naħseb jieħu ġejna xi ġimgħa oħra. Probably. Jkunu isbuħ, imma xorta. Ma diġà, Wow! Għax meta ġejna aħna kien Friday. U allura tipo llum kulħadd soffu. Wow! Oh, x'real, x'vibe. Hemm l-isbaħ. Fejn min-nies. Għal-mek fej kont ħadd ritratt mumu missieri, sa nitfgħu hekk. Kienu taż-żiemel kont ħadd ritratt. Jara l-swing. Jew forsi qatawhom diġà. Għara hemmhekk hemm iktar Lavender Fields.
Stran kamminaw ix-xomma riħa ta' lavender. Lallu għarjem, kullħat mar. Il-lallu daqsix fihom. Miskin, kemm nifmek ħabib tiegħi. Waj, janti ħatlek is-sena l-oħra ritratti sa ma nħodlokx melu. Jieħu l-iktar ritratti għad-dispont. Kemm huma sbieħ isra. Il-lallu wara daw. Daw peonies naħseb jgħidulhom. Daw peonies naħseb. Għajt labtom jihdu lilna. Għawek jihdu kol. Dirina ta' tulip sew ta' lavender. Mela, ħaddikom update għax ġrali. Ħallejt il-kard ta' trasport fil-but ta' wara u tfajt il-mobile fil-but u jina ħriġtu for a change u għatli u tlifta u dittini darba li kienet ħajġili għax s-sanaħa meta muvjajna ġratli l-ewwel weekend li għatanna mux bitċajt. Imma xi proxmu saba mal-art u taħħal il-reception ta' fejn tidħol l-entrance u għajdu miħaj minn kien dal-proxmu jalla ikollu sena mimlija ħelt imħabba flus għax salva li naqra ħessin. So ħess, insomma l-update tissa ħriġna u ħadna kejk kif rajtu kafe u dinja birra minn tipo restaurant kaffetterija li għaw Tulip Barn. Ħamur nimxu naqra, mbagħad ħamur train station nerġgħu naqbduha għall-Leiden Central u naħseb nduru naqra ċ-ċentru ta' Leiden għax Leiden jienu dan il-vera taġobna. U probably kien hemm naqra xi vibes hekk. Ħafna rieħ imma s-sena l-oħra l-istess kien xebba rieħ. Jekk ħad tiġu bil-karozza, kunu għafu hija li traffic jaqsam u biex jekk ħad tiġu fil-weekend beware tiġux. Ejjew bil-mixi minn flok. Wow. Propja tal-film zaw. Wow. Xi ġmiel. Xi ġmiel. Aħna ħaniżil u dawdhom ġejjin. Ġejna l-Leiden wasalna fl-aħħar minna xi nofsija nistennew train għaliex tlifna l-isbos badna bleżat u mbagħad kienet delay l-oħra imma oh my god. Jiena dan il-vera nħobbu Leiden meta konna ġejna holiday kontet f'xi video biex tiponduru cities madwar ir-ranch ta' Amsterdam u hekk I mean. Konna għadna Leiden u vera it's such a nice student city, ġifri hawnhekk student city mainly. Meħe jekk tkun ħażuru l-Olanda, vera nissuġġerilkom li tiġu Leiden, vera viċin Amsterdam. Ħriġna mill-train station mexjin iċ-ċentru. Għalkemm għandna naqa' PTSD Leiden tiftakar konna ħanitilfu it-train għall-airport u wasalna l-airport nofsija qabel il-flight. Għażilnija l-ġurnata llum. Kemm hawn nies! Il-lallu x'vibes. Lallu. Issa nitfa' selfie ta' meta konna ġejna kien bard kien xi 2 degrees f'Diċembru. Wow.
Kelli sipent paint x'Novembru ta' qabel ma movjajna hawnhekk u finġejt dil-windmill taw, so nitfa' ir-ritratt tagħha wkoll. Men, the Netherlands comes alive f'temp bħallum. Ħadd ma jibqa' ġewwa, ħadd joħroġ igawdi. Daniel ġab is-suflaki u jiena ġibt il-normali. Li tiegħek. Issa din-naħa. Il-naħa l-kbira tibqa'. Ma tantx environmental friendly, il-packaging. Imma vera jidher autentiku, Xifuh. Top jidher, Mandatory ice cream tal-baklava pistachio ġibna. Tajjeb. Ma naħseb ta' ħdejna ta' dejn bossi kjeb kien. Dejn bossi sit sweet. Il-hazelnut tajjeb.